Is-Super One kompla bl-attakk bla rażan fuq l-awtorità tax-Xandir wara l-aħħar servej illi ħareġ dwar l-udjenzi lokali. Fi storja fil-portil tagħhom ta' Super One ippruvaw jikkonvinċu lis-segwaċċi tagħhom li huma għandhom l-aqwa udjenzi dan billi kwotaw spjegazzjoni taċ-chairperson tal-istazzjon Silvio Scerri. Biex bekk, is-Super One spiċċa jikkwota lis-Super One stess. Skont il-medja laborista f'dinja fejn it-teknoloġija qed tevolvi, il-kejl tal-udjenzi mill-awtorità tax-Xandir għadu lura. Bis-Super One jgħid li dan innotaħ Silvio Scerri, iċ-chairman ta' Super One. Silvio Scerri kompla bl-attakk bla rażan fuq l-awtorità tax-Xandir wara li dan is-servej ma ħareġ favur l-istazzjon laborista. Bil-medja ta' Roberta Bela spiċċat tivvinta kull skuża. Iżda, internament l-istorja hija differenti. U lilin minn dawn l-artikli hemm ħafna li fl-aħħar jiem ġibdu l-attenzjoni għal fatt li l-medja laborista saret super partiġana tant illi tilfu ħafna mill-udjenza illi kienet issegwihom. U din ir-realtà is-Super One inħakem minn paniku estrem, speċjalment wara li l-awtorità tax-Xandir ippubblikat dan ir-riżultat li konferma li Net Television huwa l-aktar stazzjon segwit f'pajjiżna aktar mis-Super One u anka minn TVM. Fil-pront il-medja laborista bdiet tippubblika posters u stejjer fuq stejjer li l-awtorità tax-Xandir ma għandix kalkoli korretti u l-riżultati korretti huma dawk illi ppubblikaw huma permezz tal-portil tagħhom. Din l-ispin urtat numru kbir ta' persuni li ddikjaraw illi huwa surreali immens kif għaliex ir-riżultati ma ġewx favorihom gidbu r-riżultat tal-awtorità tax-Xandir dan fil-waqt li oħrajn ikkummentawlhom il-qawl Malti illi jgħid li min ma jilħaqx l-eneb jgħid li hu qares. Intant l-aħħar servej ipoġġi mhux biss lil Net Television bħala l-aktar stazzjon popolari f'pajjiżna iżda anke Net News illi huwa aktar popolari mill-aħbarijiet ta' Super One. Dan apparti li s-sit netnews.com.mt jaqbes kemm il-portil tal-One kif ukoll il-website ta' TVM. L-aktar 3 programmi segwiti mill-istazzjon kollha ta' televiżjoni kienu Opinjoni, Qabża u Perspettivi. Il-programm Qabża kien l-aktar programm li ġibet udjenzi minn fost il-programmi ta' divertiment. Perspettivi qabes il-programmi kollha ta' ġrajiet kurrenti fil-waqt li Opinjoni baqa l-aktar programm ta' diskussjoni popolari f'pajjiżna. Fl-istess waqt, Net FM saħħaħ postu bħala tieni l-aktar stazzjon segwit qabel l-istazzjonijiet tal-PBS.